Tlesta x-xogħol ta' pavimentar fi triq l-Ordinanza l-Belt Valletta, proġett li sar b'investiment ta' madwar 350,000 euro u li huwa parti minn sensiela ta' proġetti li għandhom lan li jkomplu jsebħu l-Belt Valletta. Dan ix-xogħol sar ukoll bitħejjija għal meta l-bejja tal-Monti jiċċaqalqu għal din it-triq wara li l-proġett tad-daħla tal-Belt Valletta, inkluż il-Parlament, ikun lest. Għal dan il-għan tul dawn l-aħħar xhur kienet għaddejja ħidma konġunta mal-Ministeru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar sabiex it-tilari il-ġodda tal-Monti ikunu kollha l-istess u b'disin wieħed. Dettalji dwar dan ingħataw mill-Ministru tal-Infrastruttura Joe Mizzi li spjega kif f'Lulju li għadda xi pavimentar fi triq l-Ordinanza kellu jinqala mill-ġdid dan għaliex ma ssodisfax il-kriterji mitluba. Li kien hemm pavimentar ħajtek kien hemm ħsarat fih u daw il-ħsarat issa ġew irranġati u da ma ħallasniex għalihom, aħna ma ħallas għalihom il-kontrattur li kien responsabbli hu. Ma ħlejniex iż-żmien jgħaddi biex imbagħad ikollu ħallas il-pajjiż. Le ma ħrajna kienet hemm iż-żmien klejm jgħajma ġew irranġati u ħallashom il-kontrattur. Il-Ministru Joe Mizzi ħabbar ukoll li fix-xhur li ġejjin se jibda x-xogħol fuq il-pavimentar ta' triq Mikil Anton Vassalli, triq it-Teżorerija u strada stretta. Bħala parti mill-proġetti ta' riabilitazzjoni tal-Belt Valletta ukoll tlesta xogħol ta' restawr fuq parti mill-bini ta' House of Catalunya filwaqt li għaddej xogħol ta' restawr fuq il-koppla u l-kupletti tal-Knisja ta' Santu Wistin u l-monument tal-Barrakka ta' fuq. Mizzi fakkar li kif tħabbar fil-budget mis-sena d-dieħla se jibda x-xogħol fuq ir-restawr tal-Funtana ta' Tritoni, il-Funtana ta' Winjokort fi ġnien San Filippu u t-Torri ta' Winjokort ħdejn il-Knisja ta' Sarrija.